Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub l-kom minn Wellbees Supermarket Miniso. Amrita Footcare and Wellness Center I still remember going shopping, fetching Nanna's list and adding a few goodies for me. The basics and the treats. The stuff for short trips and the road trips. shopping for just us and shopping for all of us. The list might change but the tradition remains. Welbies. We are family. Miran, Miran Zappiano. Mala mizzewġa, bżew tfal u inti għalżmintu il-kont spizjara. Ekku. Pero, sentej nilu, id-deċidejt dbiddel il-karriera u il-lum il-ġurnata inti t-organizza il-funerali. Kif? Għax? Emna għra għabżaw? Kif? Kif il-nexile? għalfejn? Mfejġiet? Mela, kemm saqsu d din mistoqsija u dejjem nieħu pjaċir nirrispondiha għaliex in-nies li ma kif minn spiżjara xogħol sabiħ kom dwettament tax xogħol isu isu kif mort f'xi ħaġa ta' disprezz hekk nibda noħodhom ikun. Għax isu dak li jkun meta jisma' li inti torganizza l-funerali isek qed taħdem mal-mejtin. Ekku, eżatt dak il-klim li mhux mal-mejtin naħdem mal-ħajjin għaliex fil-verità kollha jina nkunet nissapportja il-familja lil l-persuna li tkun għadakem ħalliet warajam. Ezzat, ezzat. Ġifiri, fil-vera s-nstan kelma jina naħdem mal-ħajin, mux mal-mejtin. Ezzat. Mela, mela ħan nibdow mela, meta jina tħant biex fl-Universita biex inkompli l-studi tijaj biex insir s-bizjara, ovvja li huwa asam fil-qasam tas-saħħa, jindiem nħobb il-caring professions. Issa, jina li niħu li dan il xogħol l-organizzazzjoni tal-funerali narraħ bħala professjoni fil-qasam tas saħħa u U vokazzjoni. U vokazzjoni. Dik, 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 number one. Number one. Issa nitkelmu iktar fil-kas fu din. Pero nti kellek il-papa. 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 Electrician. Iva. Pero kien jorganizza il-funerali ma ftit le. Ftit, Iva. Iġi, ma li minnem bdiet. Bdiet minn esperienza personali tijaj Ma neddejax nejda, li t-lift to min, waqt t-għala ti kienet l owel t-għala tijaj U niftakar li tant ħassajt wahdi ma ġifiri għandi familja t-ħobni ħafna u ħbib jissapporti għaw ni raġel. Imma xorta fil font ta' qalbi kont wahdi, kont nħos liħat ma jafx għandu jisu jiejli ħatt ma fil-verità għandibżon bżonn u minn hemmhekk naħseb did innamra għal dan is-suġġett. Fil-fatt jiena u inti um, um, skoprejna ja, li tew minn tiegħek mitfunin ma t-tifla li jena liftu kol u u meta skoprejna Ja, l-ekkerġa jaqbadni l-ekkerġa li forsi ma tantx għandha x'taqsam, però tkellimna ħafna fu kemm is-sitwazzjoni hija kera is sitwazzjoni ta' Malta Malta hija tqila għax jiena tlift tarbija f'April u kelli not nistenna sa, sa Novembru Ekon. biex, biex nitfina. Ehm, u fil fat naħseb ħaġa li inti għatli kienet kemm tixtieq tbiddel il-sistema il il kif edha u Malta. Iva, mux fitra bi ta, in generali, minna għarman nistema negativa u minna għarman nistema li jett mm assolutament, imma dinja kultura u nishtiq ħafna li n-nis ibidlu l atteġġjament taħħom lejn dan il-sujġet tal-mowt li għanniċ għalfejn id dejqun kajmu fuqu, għalfejn u għadda tabu. Għalfejn anka inti inti tiftakar forsi me ta' min minn miscarriage li għaw ħafna, ħafna kopji li għaddu minna din l-esperienza. Għalfejn s għan. Ma nitkellmux fuq, jien niftakarni meta kont ngħid li għaddejja minn din l-esperjenza, anke jien kelli hekk. Anke jiena, kull mara ikolli ngħid, mara mhux ħa kul kull mara. Imma jekk kont niltaqa' ma' xar nisa u meta inti tgħaddi minn li kunt il għal miskarriġ li kena jena winti, li fuq ma titkellim. L-istess, minn 10 nisa, forsi jem sitta li kolla jajdu lek anki jena. U l-erba l lek anka l-mama, anka l-nanna, kemmi komuni. Vera. Ija parti minn ħajja. U ġivir dik kienet li jisek bidlitek li għat għattara. X'differenza x'taqt tagħmel inti? Jiena x'taqt li dan is-suġġett nitrattawh biktar empatija. Taħseb li maħu empatija bizzejiet fil-min jorganizza l-funerali pal-issa? Le, le, mish Naf li kullħat jgħamil vera li jistan u kullħat jiprofa jgħin l-familijġ. Firi... Pero inti tagħmel ħafna ekstra. Tatuħu pass, wieħed wara liħol, wara liħol li wara liħor. Għan jina xol namlu bħala professjoni, jinn l waħda wahda f-malta li namendan xol, bi professjoni ġvini n-numi ġurnata speċjalizzajt fuq il-mod. Studijajt. Studijajt. Meta tajt mod professjonali, għax inti naf ilu fil-Covid, emmek sar, abel, abel ma kenaw il l-Covid, inti emmek li ġara un bat ġarċaġa fil-karriera U jisu id-dinja, l-situazzjoni, jisek għal-tlek, miran, bidda li triq inti da mux xollok, inti da xollok. U l ħaġa ħagġa li għamilt, studijajt. Ekku. Għalfejn. Iva, għammu l-paslura, għalli minnet jismana jifem il-ġerni ti għaj, għanejtek. Mela jinkon spizjara, għad nispizjara, ma minn pratikax ta' spizjara. Għedimt ma l-istess kumpanija għalla xar snin, fejn jina kont ferħana immens. Kont naħdem ma kumpanija kbira internazzjonali, ġifiri kelli xol veru tajjeb. U meta Le, ma kontx inħoss. Kellek xi Le, ma kontx inħoss, din is Ma kontx kont inħobbu ħafna x-xogħol anzi. Meta ġrat l-esperjenza tal-miscarriage, kont f'dan ix-xogħol. Okay. U jiswa hemmhekk bdiet li noqgħod infittex fuq das suġġett u hekk. Fl-istess ħin qed nara l għamel dan ix-xogħol u nara ħajja, isbaħ min li jien kont permetz tal-funerali li kien jorganizza, inti tħoss li daw l-funerali kienu. Ija, għamlu ħajna jgħar il-missiri. Ok. Ġin kont nara, mela jien naħdem ta' spizjara ġoċo jkomdu u għandi kollox. Et nara l-missiri isu jimbidra l-laħjar, ġriqet jixie u jimbidra l-laħjar, x'edha najt, ġifrijek għabel kien forsi jgħret fuq affarijiet zar. Oh. Da xoll jgħalmek, da xoll jgħalmek tħarres li jgħalmek mod differenti. Eħe, jgħalmek, għax inti ovvjament il-funerali li t mhux mux kolla l-istess, mux kolla sitwazzjoni li dak li jkun telef ħajtu jgħal-istess, emm il-mart, emm il-mewta naturali, emm il-tfal, emm ħafna differenti. Eku, infatti, infatti, dik li kienet li immotivatni biex nistudja. U għan iġi għaldin. Tanatologija. Tanatologija, Iva. U ħanerġa' inkompli fuq il-vjaċ, għalli li nizvera jifmu. Fil-Covid, il-kumpanja li konna naħdmu maħħa, id-deċidow li jitilqu minn Malta. U aħna spiċċajna kollha bla xogħol. U jien kont nistenna t-tieni tarbija tiegħi wkoll waqt waqdan kollu. Imma xi ħaġa fija li hemm xi ħaġa u iktar full feeling tis-senni barra u għet mela issa ċans li dik ix-xi ħaġa li veru nixtieq fil fonta ta' qalbi u għet jek mux ħaniprofa jessa, jissa, għat Għandek, jissa il-situazzjoni il perfetta biex niprova. Biex niprofa. Um, u emmek għemmek fejn umbat jena ġiet għacċettata biex nistudja dan il-kors u jena kont u minn ftit spizjara madwar id-dinja li għamlu dan il-tip ta' specializzazzjoni, għalix dan nistudju ġarament jgħamlu jow infermira li jgħat fil-kura paljattiva, jow it-tobba li edin jahdmu ma' pazjenti li edin fl-axar ta' ħajjitom, u ma' iktar dawk il-professjonisti fil-qasam ta' s li għet jahdmu pazjenti mm -hmm. li edin fl-axar ta' ħajjitom. qabel ma' mil-dal il-kors. Iva. Kont tibżam il-mejtin? Le. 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 Għax fil-fat, pero inti xolok xo ma' tmiss il-mejtin. Le. Le. Pero, kienem ċirkustanza fejn di li meta ngħid miran hija bl-Ingliż ngħidu one step one step above. Li inti kellek kellek sitwazzjoni fejn nispera mhux ħanikxfek hawnhekk biex ħirġa li kellek movie night u telefonata. Eżatt. Nafx se saqsini. U kellek titlaq. Ajdli. Mela, dan nimbirek movie night. Nispera l Raġen u qatti u raġen, toħti mu miex ħajisimaw dan podcast. Mela, dan kien s-siflaxija u aħna jienu r-raġen tijaj immorru tajab ħafna, moħti u r-raġen taħħam

Fanġejna fuq il-sufan u u bdejna ħanraw dan il-film. U nirċivi telefonata li mux tadda, imma nirċivi telefonata li ħalli. Fil-fat irritna namel esajt, naf li għanna d-bissima fuq uħiċna, pero situazzjoni miex situazzjoni tadda. Le, tadda serja. Serja, serjissima. Imma il-lum nitħa għaxnejt għana ħarja sa' t-jismaw, njax sal-lum għadu ma' jafux l-ħanajt. Unirġibi il telefonata li mit xaħad ġo residenza. Meta jidġi dal-kas jien inħoss li ċitkun mal-familja prezenti issa għabbel ħames minuti oħra kista jkun ġin, literalment, nil-bess u naħrab. U ovvijament, aħna mani, s-siflaxija, u għal-ħin nizrit ir-raġel raġem maħax pjaċir li ħanitla.

niħu gost ninkun emmek prezenti biex nara xem bżon emozjonalment ġo moment da' iebes u li ma tkunx għed t-istenna specialment F'dal-kas, Iva, f'dal-kas il-persuna li ħalliet na kienet għattiħu xawer. Xawer ta' ġifiri. Fil-banju. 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 U inti li kont tibza minn mejtin, għat maħsib tfuqa, ma kont nibza, ma kont forsi neutrali, ma nibzax, ma laqqas li nejt kemand interess naħdem għal mejtin, laqqas. U somma, u meta mort, indunajt li ktar ħagġa li jett kiddom, kienet li dil persuna li tant hobbu li għallietna xok tant kienet smart. Kienet mar avvanzata. Ma kienet smart, kienet iż-zomma, infatti kienet Eh, b'n-nejn polliex u s-sibnija bil ingwanti li, li ta' l scrub l-skrab, eżat, ar-ha' us-smart. Ni kif għaje batu l-sbtar? B'la għuieċ. B'la, -hwaye. Bla -hwaye. ma' kendu l-kurraċ il bisam U inti ħassajt. U mm -hmm. dak il-ħin xaħġa -ja għart li tipo neħil pride, ma' nafxin n kelma ehm... Jow biża', Jow bizzan. Yo... Eżat, ta' xin qatma minn ċaħġie. Birdness, haqqa, e... bl inglis imma mm -hmm. Njie yeah, qatma minn ċaħġie, kum bat s għamen, jimman di kif għamen. Pero. ir u bat nija l-sftar, punita, kif kiku i kienet t li t-der u d-djem l-infermira tal-mort warja. U soddisfazzjon li għandi, sal minn ġurnata, ma nistax nispiega. Mm -hmm. Però mort l-ura d-dar. Um bat... um mort l-ura dar U għek kif niftaħ il-bib, għax aħna pozzajra għanna il-sufani għedviċin tal-main door. U għek kif nitħol, uħt iż-zajra li xriħan dek fuq e kem tinten. Kun xtaf. U ma konċe qed ninduna, imma mort niħu xawar. Mattilom xejn. Mattilom xejn. il il-ħuħieċkom di biex nkompli narra dal-movie. U kompli ġġara. Issa jafu. Issa, nispera li ma jisimaw. Jina, le, nispera li jisimaw, għalli jara ħafna nis. Pero, ejn it-kelmu fuq meta xaħat id-dar. Inti għat għalik importanti li tkunem, għax inti normalment ma tmissomx il-mejtin tajjeb, pero tkun tajnuna għal min dak il-kien ikun taħt xokk. U mm -hmm. fil-fat, meta tkellimna fuqa, inti għat jina nkunem għax dak li kun meta tilla fil-ġahat, mm -hmm. ma jirriċ ikun għet il pulizija l-infermiera. U fil-fat, il-partner tiegħi meta metat il-mama tiegħu id-dar, naħseb dikja l-iktar ħaġa kera li għatmu ħajinsa għax mm ipoġġu l mejjet ġo u jġorruħ barra literalment jisum għet jġorru fenek u jħabtu l u jħabtu law, li meta femtni inti għal fejn u importanti li tkun hemm ġo għalbijat vera. Importanti ħafna għax dak li ma jkunx irid jiftakar dik pala mm -hmm. laħħar ħaġa li tara l-ommok jirġa, mm -hmm. b'dak il-mod. Mm -hmm. um, Esperienza ibsa e u dik il-xena diffiċ ħafna titla minn moħdak li nkun. U jien dan huwa eżatt li nipprova nagħmel mal-familji li tant insir inħobb. Fil-fatt ukoll inti mill-istejjer li għat li jekk xi ħadd problema. Inti ma jow jishtiq jishti xaħġa matajġ ma tajt l-edik ma nistawx namlu għawti għafem. Perżempju, kellek familja minn sqallija li u għajden najt. Iva, kelli din familja minn sqallija issa reċenti. Jaħasra, in, in marra ta' din familja l-om, miet għedġawa Malta, għax iġit Malta taħdem biex t sapportja familja taħħa ġawa sqallija kella 45 sena din mara Zajra Zajra U għandit kret, kret fajlit li għadon flakwa taħħu mux mm -hmm. U xta mm -hmm. u li din il-mara noħdu għan ura Fart walida li Id-difna sir Mal ġenituri u mal, -mal familja taħħu mm -hmm. U emmek għandhom liġi li meta tebut jitlaq minn pajis u jasal ġos għal ma jinfetax. Dik hija l-niġi tagħhom, ma jinfetax jiġifieri, jekk eżempju f'dal każ kien hemm om din il-mara ta' ħajja in-nanna tiġi, x'taqet tara, ma tistax ta' ma tistax. Iva. U kieku jien nkun f'dik is-sitwazzjoni niġġennen għax jiena nkun forsi l jamin tkun taħt ma t-tifla tijaj permess taħt telefon u ma nkunx rajta ġifiri Minn għaj taħseb u taħseb u taħseb solvejt il-problema. Iva, u blajnuna tal-kollegi u koll, irna xinna noħol u sistema fejn għamilna il-tebut għamilni l-uħġieġa fuq u l-latu għamilni l-wisu tiqa li jinfetaħ biskruż u inti minti xisek. tiftaħ il-tebut, tara l witx minn ġoħġieġa, ġvinti ma esponejt xejn tiġi xorta, ġvinti xorta et-tizzomma l-liġi. Dawn in-nies li naħseb nista' ngħidhom il-klijenti tiegħek, pero inti naf naf maġina, eka, ta' t meta ħanajt il-kelma klijenti miren hemm li le. Għax familja jiġu. Familja u vera ta' nsiru familja. Tikpi bi U żgur nibki, ħallini jara. U żgur li nibki. U ngħidilhom sorry mhux għax mhux għax irrid forsi imma jienu u wkoll u qed u jgħidu li le, għansi, etna pretzaw li għaw xaħat li etħos minx xiex forsi kif Kif jirnexġi l-ek minn funera għal għalliħor? għal Xaħġa ħajħallu għara jom ġo fik? Mux xaħġa. Imma tafx n-nota li jħallu iktar impat pozittiv. Minn negativ. ġi minn kull funeral, u di vera niħu għasnejda min kull funeral jien jisu so, nassor biex ħaġa ġdida li hija pożittiva. Għax mm -hmm. vera nara ħin kollu batija u vera inħin mm -hmm. kollu -niquet. -niquet. nara n-niket koll. imma -hmm. e nara ħafna affarijiet sbieħ ukoll. Eżempju nara ir-reżiljenza fit-tfal. Impressjonanti. It-tfal, kif qed issemmi l tfal Inti yeah. tinvolvihom. U oh, kemm nieħu min li meta. Għaxina nara li t-fall kultant u għanki jiena mil del bicċa ta', ta xolina, mm -hmm. per esempio, meta t-lifti t-tifla, t-tifel kellu tu. Mm -hmm ma ħattux mi għaj, mm -hmm. ma ħattux sentejn. Bozi... Forsi għadu ma jifimx, ma, ma, ma jifimx il-kunċet. Imma, il imma naħab ta' naħbua mm -hmm. il-mewt mit u ma nispiegawomx, inti mm -hmm. t-involvijom. Iva, u dinja xaħdan u ma għal-qalbi ħafna t mm -hmm. u nemmen li l-istudju li għamilt fit-tanatologija, mm -hmm. ta' skins kif għandi li tfal fil-familji u kif għandin kellimom. Kif għandin nħendini għatfall? Forsi ċattet jizma, għaddej Kif għandhom ikellmu li tfall taħħum? No? Mela, minn erba snin il-fuq, ma naħbux minnom din realtat tal-ħajja. Mela, number one. U jafu li enti anka tkun n-num child jamlu dawn il-craft, su jamlu l-experiments tal-life cycle, tal-butterfly. Enti diġa t-daħni om il-kunċet li jibda min An egg, an u Eżat, eżat. għandek il-circle of life, tiġi larva, tiġi butterfly, umbat ħatmut. Dijem għandek il-circle of life, l-istess pa' meta jkollhom pet, id-dar, forse xe goldfish, u jaraw għatmut. Eżat. kunċett ix kunċet Għal kull kura tas-saqajn, irrikorru għand tamrita fejn isibu nies u tamir professjonali għal bżon tiegħek. Amrita, għal serviz aħjar għanna nużaw l-esperienzi ta' funerali li forsi ħankunu għetna minnom biex nalmu għom fuq din realtà tal-ħajja. Għalix grif li ġib miaw tal-persuna. Tal-persuna. U l istess sentiment li jinti tħoss meta meta t ikollok l-ower break-up. Mal-boyfriend l mal-ower girl. Losses, losses, da' losses. Losses. Tuli ħajta kollha. Mela jekk il-ġenituri qed juru l-itfal li isma we are not okay today l-lum, aħna imdejqin aħna l lum ma nabti txajn għax tlifna l-nanna eżempju x-messaċ għati waslu għek mux messaċ, x-messaċ l-iktar messaċ uwa li il ħajja mi kolla baffar jittajbin Iva Iva. Li il-ħajja mhijiex fairy li hemm mumenti sbieħ imma mumenti korroħu ukoll. U l-messagġ li huwa li jien nħosni kom dan i u d nħosni kom dan ilek xa t-nħos. L-tfala, tfala l-tfala man kelmu għom xbin zejiet. mux ħajfmu. U jifmu ta minn li naħsbu. U meta u maħaj jikbru u jikollom dir-brejka prijet nsemmu, jow jitinfu xaħabiba b'eksident, id-dawnu marja l-tajiet kull-jum. Iva, iva. u li jistaw jitkew ma' ġenituri bl-istess mod ta' ġenituri kienu kelmunino ma' mekraw, għan fi aħna nejdu l-irġil ma' jibkux u d-dimminnis. Għax dija mekraw, l-irġil ma' jibkux u d n-nis mentri ħahna qed imbidlu din il-mentalità u nifmu il-psikologija ta' tfal u għandhom zon, nistaw namlu ħafna. U meta tajt l nis li tkun t-organizzom il-funeral ta' il-lom isma, nix tfal. Iva xinu il-reazzjoni? Jajdu l-ek jiva jow, jajdu l-ek... Ne, iktar, iktar jittinu wahda. Imma, imma mux għax... a, iġifiri, ħafna tebu li forsi t ma t-involvi. Sgur, jina ġo familji, fej li eħna l fil importanti li fil-ħodu, għalli t-fali kunu skola, għalli ma jiġux. Imma għax u ma għax awareness fuq il-sujġet u ħadd ma spiegħalna. Infatti, infatti, metta ħna jkun ħajkonna tarbija. Aħna morru daw il-prenatal classes. U jispiegħalna x qed nistennow x-laħjar li namlu inna n-niet jajdu l-om tkunux daqzek dominanti fuq il-kopja. Għallu għom irrabu għuma, enwe, ma tipo emx tip ta' talim. Din il-bicċa l-ohra tal-ħajja ġifiri il-bidu għaj imma t-min ma' edukazzjoni Vera, vera. Ma' n-itkelmux fuqa. Ma' n fuqa. fuqa. Allora, mxovjani il nis ħajja b'dak il mot jek aħna l-instintan li protegġu t-fall mentri jumbat in xin nispegħalom un kellim omi riċerka xturi u kif kif għan involvu għom billi jikzbu talb taħħom jirnexxi l-għd bil il-marelli jumbat, u un bat jidu li u grazzi tal li jatti xkonna għan għamlu kelli kasm għalt li il-num nifem għalfejn it-tifel baqarrabjat meta miet missiru, sal-lum, daddow, kretin sena t-nejdu, mm -hmm. art yes. li għax għatma t-kellim t-fuqan, maħattux il-funeral, artli li kemmet niħu għos, nepoti jissa, mu miex ħadu mill jessas esperienza. Fil-fat, għara kemmu veru li tfal inti, ovvijament, li t-fall tija kandu, kem għandu seba snin, sem għandu seba' snin snin, gbir, mm -hmm. u Max għandu sentejn Mela s għadu zaħi, pero. Max, uġvera li għandu seba snin. Sam. Sam, sorry, skużani. E Ja fi xoll li ta' int. Iva. U spiegajt Iva. U għacċetta. Għafna ċetta u koll. Iġi firri. جيفري... U jgħid u naqdu jitkellem ma' u ġilli taf kif ta' t-lift uh -huh. wara wara şey uh -huh. klassi kem, li kollum wara nħin tal-iskola u jkun. U nisma'hom jitkellmu fuq il-sitta wara u nejtara jgħasra kemm kem u praw li namel ta' xoll. Għaxħu dajem jgħid, mami helps sad people all the time. Dak huwa għal klim tijaw. Li, essenzialment, dak li ta' inti, tejn, in nis miex ħat neħilom imma, imma, ta' mela faċni Na' mela naqrik tar billi man mux kedet fil-vojt. Eżat. Niprofa l-istress li jinvolvi ruħu l-preparamenti tal-funeral, niprofa n-hidu fuq spalti. Imma mbaħt inħoss li bli għamlu, blin norganizzaw u meta jkun hemm it tkun vera xaġa sabiħa jitlaw forsi b'xi pittura li jkunu fin ġew waqt l offert tal-Knisja, tkun sabiħa ħafna niprufaw niċċelebraw il-ħajja ta' dik il-persuna li nkunu għadda kemm fil-verità aħna grati li kena dik il-persuna, għalek aħna edin nifku, għalek aħna mdejin, kiku inti din persuna kienet ta' millek ħafna stress, fajtek, min xtibki, kważi tifraħ. Ġdak li nkunet niprofa namen. Inkun edan tijom, il-bidu tal-grief ġerni taħħom, memoria sabiħa, jek nistaw nsejhu laħek, mux memoria t U u reċerka turi li meta inti tibda fuq siq tajba il-grief ġerni tijak li importanti li naddu minnu, inti għandek ċans li għad t-avvanza tajjeb ħafna bil-grief. Miran, meta t-tkellem vera għet ħafna ir riċerka u l-istudju li inti għamilt. Mm Kemm importanti li kull min jgħat fil-qasam tijak ta' xol jgħamil daw il-korsijiet li ta' għamil inti? mela, aħna ah, Malta eh, ma għawx ma standardization xejn. Iġifiri jena, jek nishti insir direttriċi tal-funerali, għada, iva. nista' mmur iva. naplika. Pero jena nħoss, mm -hmm. tista' taqbel miħaj ma taqbelx miħaj, li dan u għaxol, li mux xol li U rajta, right, għana melek, għana naqbatu nsirek, na inna illi ċertu karakteristiċi ta' empatija kbira. Mm -hmm. Li dik ti bija, nemmen? Li inti għandek Oli... ħafna minna. Alp si. kbira, tittejn tejn il-kulħat. Da' mu xoll, da' kifat inti u għavokazzjoni. U U l-kollegi, il-kommissaranti l-oħra li, li jgħamlu dan xoll u koll għandhom empatija u u koll jgħamlu xoll mill qalb Jina li l-inħos li hemm bżonn iktar forsi, nitrattaw dan ix-xogħol bħala continuation tal-healthcare journey, iġifiri sorry qed nitkellem bl-Ingliż, imma diffiċli jgħidhom bil-mind. Mela inti meta tkun ma tiflaħx ħajġi kellmek il-professur. U l-professur jgħidlek issa ħan għamlu operazzjoni, unbat għandek treatment, unbat għandek fizoterapi eżempju, ħat iġi f'postok, tajjeb un bas fizioterapi u ħaj dawk il-professjonisti f'dik il-qasam ta' s-saxħa. Un jieġi xaħġa u ma, jir -ma jirnexċi lekx ta' u eżempju t-mut. Mm -hmm. Minem lem manna ebda professjonist li jħuħsi il familji f'dak il-moment. Mux għed nitkellem fuq psikologist u psikoterapisti li jiġu wara ġifir jek inti tkun għamil il-funeral u għadda għedħossok għazin, tistat mur u titkellem għal psikologu tijak, tal-fiduċa tijak. Ma f'dak il-moment ta' vulnerabni f'dak il-moment akut ta' grif, miet, il-persuna mietet, minu l-professjonist li ħajju uħsibek. Xejn. Għallra taqbel mi għaj. Għallra U dik il-ħolma ti għaj. Li kullħat li jgħafdan il-qasam għandu ċerta ta' ċertu kors, ċertu xaħġa li jista' ċertu xaħġa li jgħafdan biex tamil studi li għamintina xi tkun professjonist fil-qasam ta' s-saxħa u tispeċjalizza fuq il-mod. Mux għetnejt li għandek tmur il-level, ma għalmenu xaħġa zaħira, xie tip ta' background, u mux kommissionanti biss, pulizija eżempju, dawħin kollu jintaqaw. Iva. Ma' n-nis, ni għadhom kem t Fil-fat, n-nis li ġarrew il-om, il-partner ti kienu l-pulizija. Ekku. Ekku. Li lajt u lek taf kif. Ma' mux għax ma' jiridu. Ma' mux għax ma' jiridu. Ma' mux għax ma' it's very cold. Yes. Mentri fil-verità jekk naraw pajjiżi barra minn Malta kif jaħdmu, jekk għanna nammettu li għedin nura ħafna Malta, uħx, għedin nura ħafna. Għalix, kontet nara film fu Netflix u jismu Welmania u din il-taqt ma wahda li xola tejn l nis jaj Dubaj. Wow. lil mejet U bdew kantaw, Kif nistaw najdu baj? L-l-mejja, eh? Kemmis sabiħ li nistaw. Kif Najdu baj. Mela, ċaħġa li li ija. li fasċina' n'iħam li aħna bħala umani il-sens ta' smih u għal-axħar sens tasmeh, wala li imut. O, oh. kemmis sabiħ Infatti, meta' iċemplu e li l-familji u jkunu fejn s-sodda tal-persuna -tal li hobbu n'tiħobbu imma li għadu ġie ċertifikat mejjed u ma mill-lower jibdo jiejdu li issa se issa kif għan għamma Dak il-gap. Iva, jina il-risposta dak dakin tkun għara. Kollox. Ne, kollox ħajja postu, għaj will help you, no problem, kollox ħajja postu, imma użom daw dawk il-minuti, ibqa kelmu, ejdlu xie trittejdlu, do u xie ħagġa li kontu tħobbu Issa jina tiqbad n-nbart, għax tant japprezzaw dik il-ħagġa, ġviri, eja ma naħlu għomx il-minuti il, il, il li tant u ma prezzjużi. Fil-fat, fil-fat daw bdewi kantawlu u um, kienet, kien moment emozjonali ħafna, iva. xe dak li kun jajtaj id b'aj, emma. Iva. U taqdilom id u taqdilom dak li verat hos, anka link, apparti li jintettejn il-persuna, biex koll l-vjaċ għal-ħajja l-ohra, għal-min jemmen jem ħajja l-ohra, so għax mux kuħat jemmen nisa saffarijin. Inti jemmen? Mmm, n s-saqbad suġġetti jħor. Mela, għabbe bdej x xxol, kelle dubji seri, nammetti, ġifiri, ok, kristjana u nemmen falla u nemmen nemmen fħaj johra, imma jisu kell li dubi għvar, bħal kullħat naħseb, għax ħadd ma jieġi għidlek isma zgurem xaħġa, imma kemmin namel daċxol, nħosni ċerta ta' ħaj johra. Għal melt Nħosni ċerta, l-esperienzi li jaqsmu mi għaj, il-familji l-insirtant klow saħħom u l-affarijiet l-nara u l-affarijiet l Eżempju jien naf li t tfal kollat, babies u il-tfal zar li entru l-familji tagħhom jgħamlu l-funeral tagħhom, dak naf li għedin mi għaj. Għal, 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 Baby għal, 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 baby ta, ta Tant kpejt kont mm -hmm. ma Solange mm -hmm. l-indunajt lin <inaudible> l għalek ma feqġ. Mir-mewtata t-fal. L-esperienza ta' Solange u ta' għal-min majaf Solange til-fett il bejbi taħħa li twilet wiret normalissimu, skens fit-għala u row li kollox kien perfett, ġmien ta' tarbija u ta' erba ġimmat in ners tal breastfeeding Clinic tejdla li s-circumference ta' taflija inni kajnu għamra, s-summit yes, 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 il-peace. Yes, yes. Ni u għana gbar minn ta' baby zohra. Murej d li ni ġimma għarra kien ħajġi -eh diagnosed brain tumor. U inti, jina kontemmek minn day one li ħadu news. Ħala ħabiba, jow. Ne, ma konċnafa, le, ma konċ Ma konċ ġifiri, bħala direttriċi tal-funerali kontemmek. Iva, ċempli li. Minn meta il news U taf li l-tarbija taħħa, ħatistenni ħimu. Iva, infatti, ta' uħkurja paljattiva. Ġifiri, mux biex tfiq, biex jizommuħ U damet erbaġi maddu kura. Ġifiri, insolan ġina, għalek nħobba ħafna l-umil-ġurnata, jien intqajt maħħa veru fuq xogħol. Imma? Imma l-lum, bib gbar u jienu salanġ. Grazzi għal fil fatt anke meta meta taf ħajmuċa ħat id-dar, inti juron on 24-7. Iva. Kif jirnexxielek tkun għamin għandek ħajtek? He, mux għannu nil-għaba nikollox perifett, mhux mux dejjem jirnexxini u mux dejjem. Ġili kollat bat il-familja tiqa. Iva, iva, u dit ftit, niftijt, nħosni għilti fuqa u xa. xin biex jienet nejn il-ħattijħor, għet jamluħ ħafna sagrifiċi kemm ommi, mis u l-kunjati t huma umma li jissaport jawni bit-tfall u kemm irraġa l-tfall. fil fat t-tfall jisaq sukkul jum ma' l-lum, ma' tan' mill l-skola. Darħat kun. Ta' samliq għalbi, ta' li għalbi, għax sem il-kbir jiftakarni ġo xol ta' rutinna. Dejemem. Dejem jien kontem għalliħ wara l-skola. Mm -hmm tafda waħda ma mitti għu għasja fux għat kunem, għan jena fħedax ta' fil-għodu telefonata u għiet l-skola, jen kif għanej dus ma' sem, jen kħanin itlaq xol, u jen mux għan dar, ġida dejjem jieġi ek, mela, minn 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 għasja, jara minn fil-bib jistenni jasra. Pero jaff u kol dar għessa. ċaħġa li mandi xaqsam ma' li t però pero għanda xaqsam, illum il-ġurnata, in-nisa, għadhom ma jirfawx mm -hmm. it tabut mm -hmm. Jow forsi ftit mm -hmm. u ma dawk li jirfaw. Mm -hmm. Pero inti taqbel ħafna li jirfaw. Oh. Kem t-emozjonani, meta nara, specialment meta tkun om li ħallitna, meta nara il-tfal kolla jerfawa. Ġurri, kem il jil, jil, Per esempio jien, ma fi nixie. Jirna nesċilek. Jirna, nesċilek. jirna nesċilek. Jien It-smentil, jekk inti ċittamila, il-ħagġa, ħatamila. Naqbel miak. U fil-verita kolla, hemm nis li jajnu koll. Forsi e it-tuk pala, ta' mill-ġemp, mil minn ti tista' ta' t il-mama, f'dal-kas, et nsemmi il-mama, għalli xin f'mohijeda. L-nom d-benne, nit-fall, jkunu zar. U issa għan hinta għana li imbennu għaw nerfaw għaf laħar vjaċ taħħam. Ġililt għajt ma nisa li xtaq u jerfaw imma peress li forsi edin f fejn ma tanċissi din il bicċata x xol jishti u imma njajdu. Xtaħseb, xtaħseb inti la. Xtaħseb iva. Li fjaħna għawek minn għawek edin najdu. Do it. Iva, jek t-iċtiq tamila. Jek t tamila. U taħseb li inti fizikament ħatħossok tajja ki tamilla. Għax jemmin. Ma jkunx. Sentimenti tijaw tant ikunu tqal. Li jisom jinfesċu li saqqa jom ħossu għom fif. Emmin t-infesċlu fuġiħ ta' ras. Emmin ma jkunx jirrit imur il-funeral. Ġviri d-dien nimxu skont il-persuna ma jina, metta naħra persuna li vera t-ixtiqta ħaġa Ħedġiġa. Oh ħafna, un sodisfazzjon kem tan persuna u kem tijie wara il-funeral kun enormi ux. Inti għatli li li mikul funeral ti tal xaħġa u naħseb li waħda mill istejer li laqtitni li li mort funeral ta' mara li kienet avanzata ħafna fl ta kważi mit sena u għahna għanna ħabta li meta jimmut speċi ta' b'mewta naturali kun ta' ċertu età, tajtu iva missa għadda zmin u ek, pero inti għat li xaħġa li vera. Iwa, u dik l-esperienza ta' din kienet l-ewwel persuna ċentinarja li jien organizzajt funeral tagħha. Qatt ma din. Ċentinarja ġifieri għal qed 100 years. U ċelebrajna mit sena fuq din l ar ta'f qed Ħafna, ħafna. U dik l-esperjenza dik il-mara li nividlit li kif jien inħares lejn mod ta' nies li għandhom minn tmenin sena ħanitek. Għalliex, għax, forsi kullħat forsi bħalli ta' tejt u jja eħxa ħajja Eħ, li le, jina l-għol wahda, najt l-ħajja sa, you know, had a good life, għadda mit mowta naturali. Imma, minn dik il-familja, din il-ħagġa tal-limt, peres li t-faltaħħa gawdowa iktar il-din l It-tifla taħħa kem kella tifla taħħa li kella 80 sena, ġvidi ta' 20 sena kella tifla, so għax, jina u biex nifim għaddi. Eżgur, eżgur. U għetna għaddin it-tifla, ġeja bil bastum il-funeral, li jinsib ta' xaħabiba taħħa, tu bi honest. Eħ, eħ. Xi ma konċi t-għajt maħħad, t-kellimt maħuwa għad biex nipreparaw il-funeral, u meta t-għajt għamandu najċ li din t-tifla tal persuna n-ċerebraw il-ħajja. Għat li li kienu id-dartaxi. Xuħ, fl-imkien. Iva vera, meta tħares yeah. li għabda il mot għajde ħajjithom kolla. Mela, din it-tifla, aħna u kollox, għart li, I am lost. Ma nafx xin fejħan nibda, għart li jena eċt, kolla ma' ommi. Vera. Għallura l-lum jena, meta ċempilni persuna u u ninduna ta' jidu li, um, Bonġu, għanna bżon il-servizzija, għax li lifna papam, U minn l-għu emra tipo, I'm sorry, iddu li nere kallu 95 tank kien xie, tipo, it's time to go now. Minn l-għu għalek iddu l nis. Nnum nifem ni atfal ija għaktar diffiċli. Għalli xie kinti għandek memori ta' 50 sena mod, jek għandek memori ta' 80 sena mod, jieħor. U jek kinti drajt teċ il-ħajja minnajr l-om li tant tħob, għax kun għallit eżajr, Drajt stejx ħajja, ma ta' 80 sena, tafka modifin x-li t-tallem, stejx ħajja ġdida. L-kikuj kollin għajdlek, għax wasan najsu fit-tmim. L-kikuj kollin għajdlek taflin t fuq Google u sip 10 ways how to defeat anxiety, per eżempju. Jo, għaxar modi kif titlef tlef mel-piss. L-kikuj em, tips, tips, 5, 3, li tista' tħallina beħ, illum. Ta' kif? nistaw naffaċċaw il-mewt ta' xaħat ek b'mod iktar peaceful. Peaceful, ek, għax mux mm -hmm. ħatajt mux ta' niket, għax mm -hmm. niket ħajkun hemm -hmm. Infatti, tip number one huwa uh, dan idħol bruħek u bġismek f'dan il-proċess ta' grief. Okej. Okay. Mela, ma nipruvawx, nevitaw il-grief kemmu um, harmful. Għal uh -huh. ġisim nasses, met inti kolok unresolved grief, ħajti kiktar problemi fil-futur. Għal xinti. Ma dak il-ħin, tinduna ħafna zmin wara. Um, dak huwa għal ikbar. tip li tista. Suġġeriment minn qalb nistanati. Mm -hmm. Tħalli l-ħat jgħidlek, issa kemm ħaddum tibki. Issa ħajja ċit Le, hu l-ħin Ibki, Ħossok għazin, it's okay, mwix, Infatti, konta naqra xaħġa li vera laqtetni, grief is not an illness. Inti, m'intix depressed, għax inti jettibki għal dikja naturali, dikja normali, u xaħħa ġuħra li t-impressionali, tanti normali li... ejja nejdu madwar il-mejda, għanna Taljan, Ġappuniż, Ċiniż malti minn ma min kull eh, nazzjonalità mm -hmm. li ma jifmux il-xurxin bil-lingwa ma tant il-grif huwa feeling universali li jek t-podġi 10.000 u madwar minn tarit il-tarbija taħħom minn ħarsa tajnejom u minn kif kif xo tinduna li der grieving mm -hmm. tinduna għax grief is universal u kemmu sabiħ meta inti tużal grief tijak bħala vjaċ biex inti tiġi f'post aħjar f'inħajja. Imma, meta ħna nitwildu, l ewwel feeling għana u ta' grif. Mela. Di studijaj ta' zgur. Iva, iva. Għax kun tlaqt ġuf Iva, mela, inti finni int tarbija protetta ġol-ġuf, bit-temperatura kif suppost il om tiqol u inti tiqol jett li ma' ndek ta' xejn. Fi t-welit, inti tħalli ħajja, tħalli ħajja li komda li taf. U għet t ġon ħajja li ċi tibki biex tuk il-botin trid tibki biex bidlu n-nepi, u trid tibki jek tħoss il-bar, t tibki jek tħoss sħana, t taħseb għalik inti, dik il-bikja hija change in environment, dak u għagrif. Imma jek mux ħataddi minn dak il-proċess, inti kif ħat minn ħajja sabiħa, u kif how are you going to fulfill your dreams? U l-istess din il-ħagġa, jek inti minn tix ħataddi minn il proċess ta' grif, Inti ma tistax tiġi ġo pozizjoni. Ġifiri, it tips kolla li saqsejtek, kważi podġejkom li f'wahda. Għaxet id li liktar ħagġa importanti huwa. Għet l-kelma għax bil malti taf kem dom biex jinsib kelma niket, ma memx kelma, grif is grif. U kuħat jafxet nejdu. Yes, yes. Dak il-vojt li għandek li u xaħġa ġohra, li finni tkun ok u finni le. Iva, Iva, u fil-fat inti għat li xaħġa li nishtiqna laqbija li inti il-izmini taffi u zmini nessa u għu mazzawċ frazijiet li inti vera. No No bodom. <laughs> u um, tajtni analogija vera interessanti um, li jek bnidem jaqtaw lu inti wahda, inti ma tmux fuq u tajlu u minn inessa, minn tiġħat insa li għandek siq wahda. Ġifiri, infat, obdin li eh, meta għnet naddu minn esperienza ta' niket u li inna għinna eh, għam et naddu minn dal-proċesta grif, Eh, tipiħor u għadan do not aim for recovery. Ġifiri, tipruvax tġi. Mitiġ Kif kont qabel? Le, le. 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 Aim for adaptation. Kif ħat adatta il-ħajatijak? biex teħx minnar dik il-sie. Minnar dik il-persuna li tantħob. Fosset miren, grazzi ħafna, ħafna, ħafna. Grazzi inti tal istadina Inħosni fek, fosset darba l-tajna. Iva, darba sattini darba, pero <laughs> um, jena nemmen li jattamil ħafna ġit għal-ħafna nis. Grazzi, pero grazzi. Għamil li weda wahda. ċini? <laughs> <laughs> li tuħu xsib. Li l-nifsek. Li l-nifsek. Tajjeb, Grazie ħafna jina minna għala kellimni, pero għabel ma nala nishtiq niringrazzja li l-sponsors personaliti għaj, li l-Morgan għal-Wejjeċ, li l-Gerek Hairstyles u prodotti Kotril, li l-Intercom għal ipad il l-Jennifer Demek, the makeup artist u l-Luxonas għasset. Etni ċekke li ma nżejt li l-ħat. Grazzi li l-kulħat, grazzi li l-ħat. Grazzi inti, vera ħat kieċir. Jina u koll. Ma nafx kifaddan jina. Ma nafx Għadkom kif segwejtu kellimni il-podcast ta' gwida li jumi ġu l minn Wellbees Supermarket, Minizo, Amrita Footcare and Wellness Center.